li qed nistenna ħajtintli tħolmu saret ġenna. Sa mill-ewwel jum ħarstil fuq tfajt talba fiskietet tal-grazzja li jintlajt. Meta fl-aħħar il-jum wasal xtaqtek lejja, xi qalu li bdejt nitlob l-Alla ma jitlaqx minn dejja. Ma nafx niddeskrivi dak li bdejt inħoss li naf żgur li l-aħbar għalija kienet skos. Sejtu għalix dan il-pjan għalija għasen. Radew min għalli batlek għandu ġlud xkejken. Baktu għandek għalix għandu bżon il-went, xidran imbessa daħta qalbi. U l-għolli dara l-kalmeta niġi bżon. Wara l-ħasda fil-kwita laqtajnija, ħarsti il-fuq irġajt fajt u ġbittek leja. Wettek li jindejjem hemm se nkun għalik, m'għaddit sekonda ħsibijieti dejjem fik. Għalkemm ħajti inta taħt fuq għallitli, xejn jillest il-lim